Għal darb'oħra persuni li joqogħdu f'partijiet minn Marsa Skala u ta' Sliema fost l-oħrajn il-ġimgħa filgħaxija reġgħu kellhom joħorġu x-xemat hekk kif reġgħu spiċċaw bla dawl. Wara li tul il-ġimgħa tal-festi pajjiżna spiċċa bla dawl għal sija twal b'negozji batu l-konsegwenzi ta' nuqqasijiet fis-settur tal-enerġija, l-Enemalta ħarġet stqarrija fejn qalet li minkejja li qed tagħmel dak kollu li tista' biex ma jkunx hawn aktar tuħ totali fis-servizz, mhux esklus li jibqa' jkun hawn tuħ f'diversi żoni. Il-tuħ huwa riżultat ta' nuqqas ta' infrastruttura f'dik li hija enerġija li kienet tassigura li pajjiżna ikollu servizz stabbli. Persuni tekniċi li tkellmu ma' Net News għaluna li kienu diversi raġunijiet għaliex Malta spiċċat f'din is-sitwazzjoni. L-ewwel li Gvern Laburista ġdid fl-2013 rema ma l-ewwel il-pjanijiet li kellu Gvern Nazzjonalista biex jinbena it-tieni interconnector. L-istess esperti qalu li kollox kien pjanatu li kieku l-Gvern baqa' għaddej b'dan il-pjan, il-proċess kien ikun ferm eħfef u irħas mill-ewwel wieħed, peress li ħafna xogħol kien diġà sar l-ewwel interconnector, hekk kif Gvern Laburista għamel l-ogħla hedging agreement fil-gass fl-istorja tal-Ewropa. It-tieni kienet il-mod kif Gvern Laburista ġdid biex jagħmel gwadan politiku żarma l-faċilitajiet tal-power station l-antika b'ħafna pompa qabel ma l-ewwel assiguraw irwieħhom li pajjiżna kellu provvista stabbli tal-enerġija. L-istess esperti spjegaw li l-power station tal-Electrogas ma kienx qed tintuża b'mod regolari qabel ma żviluppaw l-ħsarat fl-interconnector, tant li meta żviluppaw l-ħsarat u l-inġiniera ppruvaw jużaw il-power station il-ġdida, din waqfet minħabba ħsarat f'tank li x'aktarx kienu ilhom hemm. Li mhux ċar huwa għaliex intrema l-pjan li pajjiżna ikollu it-tieni interconnector, sistema li tiggarantixxi enerġija ferm u ferm aktar nadifa minn dik iġġenerata mill-power station tal-Electrogas u sistema li tiswina ferm anqas, hekk kif unit iġġenerat mill-interconnector jiswa 3 ċenteżmi, filwaqt li unit iġġenerat mill-power station tal-Electrogas jiswa 6 darbit aktar jew 18 il-ċenteżmu. Issa l-Enemalta qed tgħid li qed tikkunsidra t-tieni interconnector, propju kif kellu pjanat il-Gvern ta' Lawrence Gonzi u kif qed terġa' titlob issa l-Oppożizzjoni Nazzjonalista imexxija minn Gvern Laburista.